Il-passa tal-ħarifa tat-tajr tal-priża minn fuq il-gżejjer Maltin sa tinsab fl-aqwa tagħha. Dawn huma ftit mill-safar tal-priża li passew minn fuq Malta fl-aħħar jiem. Ħafna minn dawn l-ispeċi li jinkludu l-safar tal-priża li naraw is-soltu bħal badan aħmar, il-kuċċarda u l-astun iswed jiġu osservati regolarment mill-mijiet ta' dilettanti tal-safar li f'dan iż-żmien tas-sena jinġabru fil-busket biex igawdu l-ispettaklu li dawn l-safar kbar jipprovdu fis-sema waqt li jkunu qed jaqsmu minn fuq Malta bħala parti mill-vjaġġ migratorju tagħhom lejn il-post fejn se qattaw ix-xitwa. BirdLife Malta se tkun qed tagħti l-opportunità lill-pubbliku biex igawdi dan l-ispettaklu b'attività li se ssir fil-Busket fl-ewwel weekend ta' Ottubru. Euro Birdwatch 19 sensiela ta' attivitajiet mifluxin fuq jumejn biex tiġi ċelebrata l-passa tal-ħarifa jibdew is-Sibt 5 ta' Ottubru fir-Riserva Naturali tal-Adira fejn wieħed irid jibbukja post għax l-ispazju u limitat. L-għada l-ħadd l-NGO ambientali se tkun qed torganizza sessjonijiet ta' bird watching igwidati għal familji fil-busket. Il-familji jistgħu jattendu x'kien iridu bejn is-satin ta' wara nofsinhar u s-seba' ta' filgħaxija fejn se jkun hemm ukoll attivitajiet tat-tfal. Din l-inizjattiva hi l-akbar attività annwali li torganizza BirdLife Europe and Central Asia li fija hija msieħba BirdLife Malta madwar l-Ewropa kull sena fil-bidu tal-ħarifa. Il-parteċipazzjoni f'dawn l-attivitajiet hi b'xejn iżda wieħed jista' jikkontribwixxi b'donazzjoni lil BirdLife Malta u anke jingħaqad bħala membru.